Naqraw mill-epistola lir-Rumani, ġew iqrana ir-rakkont tal-qawmien, rakkont storiku, l-affarijiet kif ġraw, però issa l-Apostlu Pawlu se jurina s-sinifikat tal-qawmien, kif jolqotna lilna direttament illum il-ġurnata. Rumani 6 minn vers 1 sa 11. X'ngħidu mela nibqgħu fid-dnub biex doktor il-grazzja għall-ħares. Kif nistgħu aħna li mitna għad-dnub nibqgħu ngħixu fi iżjed? Ma tafux li ħafna minna konna mamdin f'Ġesu Kristu, konna mamdin fil-mewt tiegħu. Għalhekk aħna mitfunin miegħu bil-magħmudija fil-mewt biex bħalma Kristu qam mill-imwiet bil-glorja tal-Missier, hekk ukoll aħna nimxu fit-tiġdid tal-ħajja. Għax hekk sirna ħaġa waħda miegħu fix-xebħ tal-mewt tiegħu, hekk ukoll inkunu fix-xebħ tal-qawmien tiegħu. Billi tafu dan. L-bniedem qadim tagħna kien mislub miegħu biex il-ġisem tad-dnub jinqered biex ma naqdux aktar dnub. Għax min miet hu meħlus mid-dnub. Issa jekk aħna mejtin ma' Kristu nemmnu li għad ngħixu wkoll miegħu. Billi nafu li Kristu wara li qam mill-imwiet ma jmut qatt iżjed. Il-mewt ma ssaltanx iżjed fuqu, għax li miet mid-darba għad-dnub imma li ħaj huwa ħaj għal Alla. Hekk ukoll intom qisu wkoll ruħkom mejtin tas-sew għad-dnub imma ħajjin għal Alla f'Ġesu Kristu Sidna. Kapaċi niddubita ħafna affarijiet. Kapaċi niddubita Malta hiex gżira pereżempju għax qatt ma torta. Mad-dawra kollha tagħha, kapaċi niddubita ħafna affarijiet. Però llum il-ġurnata m'iniex kapaċi niddubita illi Ġesu ta' Nazaret tqajjem minn bell-imwiet, inqatel darba u qam mat-tielet jum skont kif Alla ħabbar permezz tal-profeti tiegħu mill-antik, dat-tip ta' dubju għalija ilu li miet ħafna. Ilu li miet ħafna. Fidi tagħna hija stabilita, hija msejsa fuq dan il-fatt glorjuż u inkredibbli illi Alla qajjem minn qabar ta' Giuseppi ta' Arimatea il-ġisem mejjed ta' Ġesu ta' Nazaret. Ma qajmu bħajja immortali. Bħajja ta' kwalità ola. Ġesu jgħid li jiena darba kont mejjed, missa jiena ħaj għal dejjem ta' dejjem. Meta qajjem il-Lazzaru, ftit snin wara l-istess Lazzaru reġa' miet. Hawnhekk għandna allura fatt uniku. Fatt stupend, fatt illi Alla bih qed jgħidilna illi qed jurina illi ta' bilħaq din il-ħajja mhijiex it-tmiem. Kultant meta tkellmu man-nies jgħidulna ma ħadd ma mar u reġa' ġie. Hello. X'ingħidu dwar Ġesu ta' Nazaret li mar u reġa' ġie? Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna, qatluh miet u difnuh mat-tielet jum, reġa' qam, din hija l-fidi tagħna. Dinja hawnhekk aħna insejsu l-eżistenza kollha tagħna, il-futur u l-eternità tagħna. U allura l-irxoxt fiżiku ta' Kristu huwa fatt stabbilit. Huwa fatt stabbilit ħafna aktar minn l-avallett teżistix pereżempju, jew jekk kinxaw l-assedju l-kbir ta' Malta fl-1565. Huwa fatt tant stabbilit, tant huwa dokumentat illi u aħna l-bnedmin tant nibbażaw it-twemmin tagħna fuq dokumenti. Pereżempju, nemmnu li kien hemm Reġina Elisabetta l-ewwel 500 sena ilu fl-Ingilterra. Kif nafu? Kulħadd jemmina din, kulħadd jemmina minħabba d-dokumenti. Il-Testament il-ġdid huwa ġabra ta' dokumenti illi jinkitbu f'dik il-ġenerazzjoni stess meta ġarda l-avveniment, eventwalment ġew inkorporati fl-iskrittura mqazza llum għandna volum wieħed, però dawn kien hemm xhieda differenti li taw
il-verżjoni tagħhom ta' dawk l-avvenimenti ċertissimi Luqa jgħidilna li qed jikteb il-teolofu biex tkun taf iċ-ċertezza ta' dak il-ħwejjeġ li ġraw fostna. U allura għalkemm għaddew sekli twal ta' snin, tajjeb, din il-ġrajja hija relevanti, hija għalina friska daqs dakinhar. Ma rajniex bajnejna Ġesu lil Tumas għallu Tumas beda jiddubita jekk ma ndaħħalx sebaj fil-marki tal-imsiemer u idi fil-kustat tiegħu ma nemminx. Ġesu meta ppreżenti għallu nifsu ħaj qudiemu għallu nawwel idek, daħħal idek fil-kustat tiegħi. Inti emmint għax rajt imberkin dawk li ma rawx u ma dan kollu hemmnu. U il-fidi hija li aħna qegħdin nibbażaw il-fidi tagħna fuq it-testimonjanza li Alla nnifsu ta' dwar il-qawmien glorjuż ta' Ibnu Ġesu. Pawlu qal li kieku Kristu ma qamx, aħna l-Apostli ninstabu xhieda folot stalla għax tajna x-xhieda tagħna illi Alla ta' bilħaq qajmu minn bell-imwiet. Ġifieri qed jgħid li kieku ma qamx minn bell-imwiet Alla huwa kittieb. Ja daqshekk serja. Bil-qawma ta' Ġesu Kristu minn bell-imwiet, Ġesu intwera fil-identità vera tiegħu, mit-twelid tiegħu. U t-trobbija u l-ħajja u l-ministeru tiegħu tajjeb in-nies kienu jaraw sempliċi bniedem qudiemhom. Sempliċi li kien ikellimhom, li kienu jiklu miegħu, li kienu jivvjaġġaw miegħu, tajjeb bil-qawmien però issa l-identità vera tiegħu li qabel Alla kixifha kemm, pereżempju fuq l-olja tat trasfigurazzjoni, meta Ġesu sar jiddi qudiemhom wera l-glorja divina tiegħu quddiem 3 nies biss. Immissa Alla qed jurih pubblikament lil kulħadd. Tajjeb, qed jgħid hawnhekk illi l-Evanġelju nnifsu huwa r-rakkont dwar ibnu Ġesu Kristu Sidna li min-nisel ta' David. Li ġej minn nisel ta' David skont il-ġisem u li skont l-ispirtu tal-qdusija kien iddikjarat bin Alla bis-seta bil-qawma tiegħu minn bell-imwiet. Huwa ddikjarat bin Alla bis-seta li għandu l-istess identità ta' Alla l-imbierek, ir-rifless eżatt ta' Alla. Il-qawmien tiegħu Ġesu jurina l-identità tiegħu u wkoll jurina l-ġenwinità tiegħu bħala Salvatur. In-nies għarfuh bħala Salvatur. Il-Samaritana meta iltaqgħu miegħu tajjeb wara il-mara Samaritana introduċietom, eċetera. Għalu issa nemnu mhux għax għattin inti, imma issa rajna u nafu li dan huwa s-Salvatur tad-dinja. Is-Salvatur tad-dinja ġifieri dawk kollha li xi darba oħra se jkunu fil-ġenna ħajkunu salvati biss b'sidna Ġesu Kristu li rxuxtat minn bell-imwiet. Ġesu juri il-ġenwinità tiegħu. Illi mhuwiex impostur, mhuwiex qiegħed jimponi nifsu fuqna kif għamlu fundaturi ta' reliġjonijiet oħrajn bil-kontradizzjonijiet kollha tagħhom. Nistgħu nsemmu Konfuċju, Maomettu u l-bqija. Tajjeb illi sfaċċatament gidbu. Pereżempju Maomettu jgħid fil-ktieb tiegħu illi Ġesu mhux vera miet imma der li hu mejjed. Mhux vera miet. Meta qed igiddeb allura qed igiddeb dokumentazzjoni stabbilita aċċettata prattikament minn kulħadd, anke minn nies li mhumiex Kristjani, jaċċettaw il-fatt li Ġesu ta' Nazaret miet fi żmien Ponzju Pilatu. Ġesu juri matul il-ministeru tiegħu qal profetizza kemm il-darba ripetutament. Li hu kellu jitla lejn Ġerusalemm u hemmhekk ikun miċħud, ikun imsawwad, ikun ikkalpestat, maqtul, però wara 3 ijiem jerġa' jqum. Mela, Ġesu istejkja il-kredibilità kollha tiegħu fuq dik il-profezija. Li ma qalix darba, imma qala f'diversi stadji tal-ministeru tiegħu. Jiġifieri li kieku Ġesu ma qamx, il-kredibilità tiegħu kienet tieħu xkanatura mal-art. Min kien ħajemmen fih? Vera?
Jekk inti tinqabad f'gidba sfaċċata waħda, jien ma nibqax nemlek. U Ġesu apposta mela din. Apposta. Ripetutament għalilhom. Se nkun maqtul, però wara 3 ijiem se nerġa' inqum. U hemmhekk allura la darba ġara hekk jurina illi hu għandu s-siġill divin fuqu, għandu l-approvazzjoni sħiħa tal-Missier u li verament huwa il-profeta mibgħut mis-sema. Verament huwa l-qasis il-kbir mod li ilna mill-Missier. Verament huwa s-sultan universali. U allura meta aħna bħala dixxipli tiegħu ngħaddu ħafna drabi minn provi u skoraġġiment u tiġrib, irridu dejjem niftakru illi aħna nemnu mhux biss f'Ġesu li kien maqtul għal dnubietna, imma kien ukoll imqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. Aħna inservu, aħna nappartienu għal Salvatur ħaj. Salvatur ħaj. Pawlu l-Timotju għallu 2 Timotju 2:8 għallu ftakar li Kristu Ġesu minn nisel David kien imqajjem minn bell-imwiet skont l-Evanġelju tiegħi. Possibbli Timotju ma kienx jaf, kien jaf per kollu bżonn jiftakar. U aħna wkoll jridu niftakru minn ġurnata għall-oħra u niċċelebraw dan il-fatt glorjuż il għaliex qed jgħidu ftakar li Ġesu kien imqajjem minn bell-imwiet għalih jiena mbagħti bħal wieħed li jagħmel id-deni sansitra il-ktajjen. Qed jgħidu jien qed imbagħti minħabba dan il-fatt. Ġesu tqajjem u jgħet inxandru bħala Salvatur irxu xtat u minħabba fek qed imbagħti. U l-istess ħaġa aħna xi ftit jew wisq se jkun ħassu prezz meta nxandru il-fidwa tagħna, is-salvazzjoni tal-bnedmin tinsab biss esklusivament f'dan Ġesu illi ta' prova tiegħu innifsu billi qam minn bell-imwiet. Darba qal ir-raj tajjeb preferenza għalih innifsu jagħti ħajtu għan-naġġ. Ħadd ma jħodi l-ħajti, jien nagħtiha minn innifsi. Għandi l-awtorità nagħtiha u għandi wkoll l-awtorità jew il-qawwa li nerġa' noħodha. Dan il-kmandament jien rċivejt minn għand missieri. Bir-raġun Charles Hodge, wieħed mill-aqwa teologi tal-Knisja, qal jekk Kristu rxoxta, allura il-Bibbja hija vera mill-Ġenesi sar-Revelazzjoni. Għaliex Ġesu nnifsu matul ħajtu dejjem approva u dejjem xandar u bena l-argumenti tiegħu fuq l-iskritturi mqazza. Dejjem. Tajjeb, u għavolja t-testament li kien għadu mhux miktub, Ġesu ħatar lill-apostli tiegħu biex attwalment daħallu rekordju u t-tagħlim tiegħu għalina llum il-ġurnata. Jekk Kristu rxoxta allura l-Bibbja hija vera mill-Ġenesi sar-Revelazzjoni. Saltnet id-dlam hija megħluba, Satana waqa' bħal sajjetta mis-sema, it-trionf tal-verità fuq l-errur, tat-tajjeb fuq il-ħażen, tal-għena fuq il-miżerja huwa dejjem assigurat. L-aħwa bħala unitalla jridu nkunu nies pożittivi. Għandna 1000 raġun għalfejn nkunu pożittivi, ottimisti. Aħna fuq naħa rebbieħa. Aħna aktar minn konkwistaturi permezz ta' dak li ħabna. Ħabna tant li kien lest li jingħata l-mewt u jitqajjem ukoll għall-ġustifikazzjoni tagħna. Għalfejn mela ħanaraw daqsxejn is-sinifikat tal-qawmien. Is-sinifikat kif jolqotna llum il-ġurnata. Tajjeb għandna diversi punti hemm ħafna x'ista' jingħad, però l-ewwel nett Alla qajjem lil Ġesu biex jikkostitwih prinċep u salvatur. Biex dawk kollha imqanqla mill-kuxjenza tagħhom, illi jafu l-ħtija u l-kundanna tagħhom minħabba l-liġi ta' Alla li huma kisru, tajjeb jistgħu morru, jistgħu jirrikonċiljaw, ikunu rikonċiljati ma' Alla permezz ta' Ġesu. Alla ħatru prinċep u salvatur biex jagħti l-indiema lin-nies. Hija idea falsa. Jekk aħna nraġunaw u ngħidu, mela Ġesu miet għal kulħadd u issa aħna rridu nagħmlu l-parti tagħna billi nindmu u nemmnu fih. Dak huwa Evanġelu mawweġ. Anke l-indiema tagħna hija għotja minn għand Alla. Hija għotja speċifikament minn għand Kristu. Għalana dil-lotja bil-qawmien tiegħu.
Alla ħatru jgħid Pietru fl-Atti 5 versu 30, Alla ħatru biex kun prinċep u salvatur biex jagħti l-indiema lill-Iżrael u l-maħfra tat-nubiet. Alla qajmu minn bell-imwiet sabiex ikun allura il-ras tal-Knisja. X'inhi l-Knisja? Hija l-ġabra kollha ta' dawk l-individwi matul iż-żminijiet li xi darba oħra kienu imlaqma fi Kristu biex jieħdu sehem mill-ħajja tiegħu. Ġesu huwa r-ras ħaj ta' Knisja ħajja li tgħix minħabba fih. Li tgħix minħabba fih. Min għandu nirċievu l-ħajja eterna, Kristu irxoxtat u għal-ħajja għal dawk kollha li jemmnu fih. Efesin 2, Pawlu wara li jiddeskrivi l-qagħda tad-dnub tagħna, illi konna maqtuwejn mill-ħajja tagħna, konna min natura uliet il-għada bl-istess bħall-oħrajn, konna mejtin fil-ħtijiet u fid-dnubiet, imbagħad jgħid imma Alla li huwa Sinjur fil-ħniena tiegħu. Għall-imħabba kbira tiegħu li bija ħabna, imqar meta konna għadna mejtin fil-ħtijiet tagħna. Tagħna l-ħajja permezz ta' Kristu. Bil-grazzja intom salvati. U għajjimna fl-imkien, u għedna fl-imkien fis-smewiet fi Kristu Ġesu, sabiex fi żminiet li ġejjin, għall-eternità kollha, nkunu trofej tal-grazzja tiegħu. Nkunu il-prova konkreta kemm Alla ta' bilħaq iħobb lill-midinbin. Biex fi żminiet li ġejjin juri il-għana tal-għaġeb tal-grazzja tiegħu fit-tjieba tiegħu murija fi Kristu Ġesu Sidna. Però tinnotaw illi Alla għajjimna fl-imkien miegħu. Meta Kristu minn bell-imwiet kienet il-garanzija li xi darba oħra fi żmien maħtur, fi żmien propizju, tajjeb, meta l-individu jisma' l-Evanġelju, jirrispondi bil-fidi, dik l-istess fidi mogħtija lilu minn Alla, tajjeb, hemmhekk iva jirċievi il-ħajja mingħand Kristu irxuxtat. Mal-ħajja jirċievu wkoll il-maħfra. Il-maħfra illi bija allura nitħabbu ma' Alla. Il-realtà tal-maħfra u rridu nkunu persważi mill-maħfra tagħna raħma li Alla ħaffrinna. Li Alla ħaffrinna bil-merti ta' Kristu. Dik il-maħfra mogħtija lilna hija reali daqskemm hu reali l-irxox ta' Kristu. Xi bbażata fuq l-irxox tiegħu. L-ewwel Korintin 15 Pawlu għandu jikta fit-tul dwar il-qawmien. Vers 17 jgħid, jekk Kristu ma qamx, firħa hija l-predikazzjoni tagħna. Il-fatt li nevanġelizzaw qegħdin naħlu l-ħin, vera? U firħa wkoll hija l-fidi tagħkom. Iva aħna nkunu missjubin xhieda folot stalla, għax xhiedna balla li qajjem il-Kristu li huma qajmux jekk kienu tassew li l-mejti ma jqumux. Għax jekk il-mejti ma jqumux lanqas Kristu ma qam. Jekk Kristu ma qamx, firħa hija l-fidi tagħkom intom għadkom fid-dubietkom. Però l-fatt huwa li Kristu ċertament u verament qam minn bell-imwiet u allura m'għadniex fid-dubietna. Ingħatatilna il-maħfra mingħand Alla. L'aħwa ma nistgħux naqdu lil Alla, ma nistgħux bil-ferħ u b'attitudni tajba naqdu lil Alla u li nippruvaw noġbuh fl-oqsma kollha ta' ħajjitna jekk maħniex persważi li rċivejna din il-maħfra minn għandu. Jekk għadna ċaqlembuta, jekk għadna dubjużi. Le, il-maħfra hija tagħna għaliex Kristu tqajjem minn bell-imwiet. Pawlu irid lil kull Kristjan li jkun ċertissimu mill-maħfra tiegħu. Kolossin 2 vers 13 pereżempju, jgħidilna li lilkom li kontu mejtin fid-dnubietkom, Alla tagħkom il-ħajja flimkien ma' Kristu għal darb'oħra. L-istess ħsieb. Alla tagħkom il-ħajja huwa l-emil mirakulus t'Alla, l-emil soprannaturali t'Alla. Tagħna l-ħajja flimkien ma' Kristu u ħaffrilkom id-dnubiet kollha. Toġob dik il-kollha. 100% maħfurin billi ħassar il-kidba tal-preċetti li kienet kontra tagħna u kontrarja għalina neħja minn nofs u sammara mas-salib, attwalment sammar mas-salib Alla lill-istess ibnu.
Iżda jgħidilna u oġbu, Alla oġbu li jisħu u jmardu minħabba fina. Għax aħna l-koll bħannaċ intlifna, kuħat sejra għal-triet u mal-mulej tefa fuqu il-ħazen tagħna l-koll. Dik l-istess profezija meraviljuża tgħidilna illi dak li kien maqtul itawwal jiemu u jara n-nisel tiegħu. Fi klim poetu qed jgħid illi kellu iqum minn Bellinwiet u jara ir-riżultat, il-frott ta' tbatijiet ta' ruħu. Il-fatt li għana maħfurin qudiem Alla illum il-ġurnata huwa dovut kollu minħabba il-qawmien ta' Kristu. Ejjew nkunu ċertissimi illi aħna għandna il-maħfra minant Sidna Ġesu Kristu. Litra l-Ebrej ukoll tagħmel l-istess enfasi. Kapitlu 10 u vers 15 jgħidilna illi ta' dan hemm ukoll xhieda l-Ispiritu Santu. Għax wara dan kien qal qabel din hija r-rabta li nagħmel magħhom wara dawk il-jiem, qiegħed il-liġijiet tiegħi f'qalbhom f'moħħhom iktibhomlhom u fi ħtijietom u fit-tnubietom ma niftakarx aktar. Bħalma tkellimna l-bieraħ, meta naħfru qegħdin inwedu illi maħniex se nerġgħu naqilgħu il-kwistjoni li kienet tifridna. U Alla qed iwedna mhux Alla ma jinsiex. Alla għandu tarif infinit u jaf kollox kull dettall. Ma tgħidilna fid-dnubietkom u fid-ħtijitkom ma niftakarx aktar qed iwedna illi l-ixxu il-kwistjoni issa hija mejta. Hija settiljata darba għal dejjem. U għalhekk jgħid infatti fejna bil-maħfra ta' dawn id-dnubiet m'hemmx iktar offerti għad-dnub. Il-mewta waħda ta' Ġesu kienet suffiċenti, kienet adekwata, kienet biżżejjed biex tiksbilna il-maħfra mingħand Alla. Ġesu ukoll tqajjem minn Bellinwiet biex ikun l-ammiedi bl-Ispiritu Santu. Din hija importantissima. Ġwanni il-Battista tiftakruh kemm kien jgħid lin-nies li kienu jiġu għandu, kien jgħidulhom jien min xejn. Jiena nagħmilkom bl-ilma. Imma warajja ġej wieħed illi ma jixtaqlix inħoll il-fieli tal-qort tiegħu. U jagħmidkom bl-Ispiritu Santu. Ġesu nnifsu jagħmidna bl-Ispiritu Santu. Appena qam minn Bellinwiet u ltaqa' mad-dixxipli għalilhom titilqux minn Ġerusalemm, imma stennew il-weda ta' missieri. Stennew sakemm titlibsu b'qawwa mill-għoli. Qed jirreferi għall-Ispiritu Santu illi hu għandna d-don tal-Ispiritu Santu. Mingħajr l-Ispiritu Santu m'għandniex ħajja. M'għandniex ħajja. U l-Ispiritu Santu li jgħix fina li għamilna membri ħajjin ta' Kristu. Ġesu huwa dak li għamidna bl-Ispiritu Santu. Wara li Ġesu qam minn Bellinwiet u l-Ispiritu Santu niżel fuq id-dixxipli bikrija u bdew jitkellmu bl-ilsna u jipprofetizzaw u nġemed din il-miġema f'Ġerusalemm, Pietru ovvjament kellu jispjega x'kien qed jiġri. U qam bil-wieqfa u tom messaġġ dwar Ġesu li fl-aħħar mill-aħħar anke David kien qal li kellu jqum minn Bellinwiet, kwotalhom Psalm 16 u l-bqija. Imma mbagħad item billi jgħid dan Ġesu qajmu Alla. Dan huwa l-intervent divin u dirett ta' Alla fostna il-bnedmin. Dan Ġesu qajmu Alla li tiegħu aħna l-koll xut. Għalhekk billi kien imolli bil-leminija ta' Alla u billi ħa mingħand il-missier il-weda tal-Ispiritu Santu u xerred dan li intom qegħdin taraw u tissemgħu issa. Pietru spjega il-fatt li aħna rċivejna l-Ispiritu Santu bil-milja tiegħu f'Pentekosta, għaliex ġarek għaliex Ġesu eżaltat fl-ura smewwiet xerred dan fuqna il-koll. Ġesu huwa dak allura li għammidna bl-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu li bih il-Knisja realment titqaddes ma nistgħux aħna mhijiex qdusija li inti tirreforma ruhek, li inti sempliċement ta' tipjib u tnaqqas ix-xorb u le. Il-qdusija mill-qalb
illi tintwera iva fl-imġieba ta' barra, fid-diskors tagħna, fil-ħsibijiet tagħna. Dan huwa x-xogħol tal-Ispiritu Santu illi wkoll jagħti direzzjoni lill-Knisja u l-Ispiritu Santu il-vigarju ta' Kristu fil-vera sens tal-kelma. Jiena sejjer, imma ma ħallkomx il-tima għal Ġesu. Għani batilkom paraklitu ieħor, paraklitu bħali, tal-istess kompetenza bħali, tal-istess kapaċità bħal l-Ispiritu Santu. It-tielet persuna fil-Trinità mqazza. Allura huwa mod li jilna biex il-Knisja tinġabar, tikber u timmatura spiritualment. L-Ispiritu Santu jagħmel lil Ġesu Kristu reali għalina. Altrimenti jibqa' sempliċement figura storika tal-antik bħalma kienu nies oħra. Bħalma kien Giulio Cesari, bħalma kien Shakespeare, bħalma kienu nies oħra. Ma Ġesu jagħmlu reali għalina. Għaliex u stess l-Ispiritu Santu jieħu minn tiegħi u jarrafulkom. Iva għalhekk huwa mod l-Ispiritu Santu aħna m'għamdin bih mill-mument li aħna minna fi Kristu għammidna bl-Ispiritu tiegħu. Alla l-Missier, infatti fl-Efesin 1:19 jgħidilna illi din hija l-inizjattiva tiegħu, illi Alla illi qed juri kemm huwa tal-għaġeb il-kobor tas-seta jew tal-qawwa tiegħu għalina li nemmnu skont il-ħidma tas-seta qawwija tiegħu. Kif narfuha is-seta qawwija tal-Alla? Well, fil-ħolqien, ovvjament. Fil-ħolqien li għandna esibizzjoni kontinwa tas-seta tal-Alla. Imma aktar mill-ħolqien hawnhekk qed jgħidilna Pawlu. Il-qawwa tiegħu hija murija fi Kristu. Meta qajmu minn bell-imwiet u qiegħdu n-neħa tal-lemin tiegħu stess fis-smewwiet, wisq il fuq minn kull prinċipatu seta' u qawwa u ħakma, kull tip ta' anġli qed isemmi hawnhekk u kull isem li jissemma mhux biss id-dinja imma wkoll f'dik li ġejja. U qiegħed kollox taħt riġlejh, Kristu allura huwa s-Sultan Suprem fuq l-univers kollu tal-Alla. Qiegħed kollox taħt riġlejh u lilu għamlu fuq kollox biex ikun ir-ras tal-Knisja. Biex ikun ir-ras tal-Knisja li hija ġismu. Il-milja ta' dak li jimla kollox f'kollox. Individwalment aħna il-fidili, aħna li nemmnu fi Kristu, aħna niffurmaw il-ġisem mistiku tiegħu. Ġisem ħaj, organizmu ħaj, għaliex għax ngħixu bil-ħajja ta' Kristu irxuxtat. Kristu allura irxuxta sabiex ukoll ikun is-sommu saċerdot tagħna, il-qasis il-kbir tagħna illi jidher għalina fis-smewwiet. Fina nfusna aħna midinbin ħatja. Ma nebda ċans, ma ebda jett, ebda dritt illi nidru quddiem Alla weħidna. Għaliex ħanirċievu biss kundanna. Għaliex aħna offendejna l-Alla bl-emejjer ħżiena tagħna. Però Ġesu huwa s-sommu saċerdot tagħna. U l-avukat tagħna illi jiddefendi l-kawża tagħna. Maħtur minn Alla l-Missier innifsu. Litra l-lut kif issa tafu sewwa tenfasizza ħafna l-fatt illi Ġesu huwa l-qasis il-kbir tagħna. Kapitlu 8 vers 1 pereżempju jgħidilna issa l-qofol ta' dan li jedna huwa dan. Għandna bħala qasis il-kbir wieħed li qiegħed in-naħa tal-lemin tat-tron tal-Majestà fis-smewwiet. Għandna dan il-qasis il-kbir. X'komfort huwa dan? X'inkoraġġiment illi fil-preżenza immedjata tal-Alla hemm wieħed li qed jiddefendi l-kawża tiegħi. Illi waħdi jien bla tama. Imma hu se iwassal il-kawża tiegħi għat-trionf aħħari. Għandna sommu saċerdot ħaj fuq il-poplu kollu tiegħu għal dejjem. Għal dejjem. Imma aktar minn hekk, Ġesu huwa wkoll ingħata l-ħajja, ħareġ mill-qabar, tela lura fis-smewwiet fil-qudiem il-vista tad-dixxipli tiegħu u Bibja tgħidilna li qgħad fuq l-emminija tal-Alla. Ingħata l-ogħla unur immaġinabbli li jkun ugwali
mal-missier. Dik li tfisser fuq il-lemenija tal-missier. Poġġi fuq il-lemenija tiegħi sakemm inqiegħed l-dewwa tiegħek mirfes taħt saqajk. Imma wkoll qiegħed fuq il-lemenija talla bħala il-paraklitu u bħala l-interċessur tagħna. Kultant kemm insibuha diffiċli biex nitolbu vera? Ħafna nsibuha diffiċli biex nitolbu. U hija sfida kontinwa. Kemm hawnhekk għandna sors ta' faraġġ ineffabbli illi fejn aħna nonqsu Ġesu Kristu. L-interċessur tagħna qiegħed jitlob għalina. Qiegħed jitlob għalina quddiem il-missier. Rumani 8 vers 33 jgħidilna min jista' jgħid xi ħaġa kontra l-magħżulin talla? Min jista' jixli lill-magħżulin talla b'xi ħtija? Huwa Alla li ġustifika. Alla diġà għata sentenza favur tagħna. Kif għadna? Rumani 4 jgħid Kristu tqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. Sabiex Alla ġustament ikun jista' jiddikjara lilek li temmen f'ibnu bħala ġust, bħala perfett, bħala kwalifikata għal ġenna, imlibbes bis-sewwa bil-perfezzjoni ta' Kristu. Allura min jista' jgħid ħaġa kontra l-magħżulin talla? Huwa Alla li ġustifika. Min huwa li jikkundanna? Huwa Kristu li miet jew aħjar li reġaqam u li qiegħed fuq l-yemin talla u li wkoll jinterċidi għalina. La darba Kristu qiegħed hemmhekk jinterċidi għalina għal dawk kollha li l-missier tagħ biex ikunu salvati minnu, allura nistgħu naċċertaw ruħna li ħadd u xejn ma jista' jifridna minnu. Infatti Pawli jgħid min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu u jsemmi lista sħiħa ta' affarijiet u jgħid jiena perswas li xejn ma jista' jifridna mill-imħabba talla li hija fi Kristu Ġesu Sidna. Prattikament, meta nitkellmu issa kif tolqotni direttament lili il-qawma ta' Ġesu Kristu minn bell-imwiet. Bħala disċipli tiegħu jeħtieġ li narfu aktar u aktar il-qawwa tar-reżurrezzjoni li hija fina. Pawlu wara li qal kif ikkonverta, kif qabel kien jafta fih innifsu u jafta fiċ-ċirkonċiżjoni tiegħu, fin-nazzjonalità tiegħu u fit-trobbija reliġjuża tiegħu kellu ħafna biex jiftaħar jagħtina lista sħiħa fil-Filippin kapitlu 3. Jgħid ma dawn imbagħad ikkonsidrajtu kollha bħala żibel biex nirbaħ il-Kristu u ninstab fih mhux bis-sewwa personali tiegħi li jiġi għax inkun osservajt il-liġi talla. Imma bil-fidi li Alla tani fi Kristu Ġesu ibnu. U wara li jgħid da kollu allura jgħid irrid nara flilu. La darba aħna mill-qwejn mill-missier permezz ta' Kristu x'xtat. Pawli jgħid issa l-ambizzjoni tiegħi irrid narfu aktar u aktar. Ma nistgħux nibqgħu superfiċjali fil-fidi tagħna. Ma nistgħux nikkuntentaw ruħna sa fejn wasalna, irrid nara flilu u s-seta tal-qawmien tiegħu. Is-seta tal-qawmien tiegħu. Illi hemm xi vizzju, hemm xi drawa ħażina li qiegħda tisormok, qiegħda tfixklek, qiegħda tiggambetta kull darba fil-mixja tiegħek bħala disċiplu. Hemm tama. Nara filu u s-seta tal-qawmien tiegħu. Għalhekk Pawl qal jiena kapaċi nagħmel kollox permezz ta' Kristu li qawwini. Għaliex għax Kristu huwa ħaj qed jagħmel fina. Jiena msallab ma' Kristu madankollu jien ngħix, ma mhux jien huwa Kristu li jgħix fija. Il-ħajja li ngħix issa ngħixha bil-fidi f'bin Alla li ħabni. Ikkonsidraw il-mixja tagħkom bħala mixja ta' mħabba mas-Salvatur tagħkom. Kunu persważi mill-mħabba tiegħu. Kunu assigurati il-maħfra ta' Alla hija reali. Kunu assigurati li Alla li Ġesu mar fis-smewwiet biex jipprepara post għalik. Jgħidha speċifikament jiena sejjer biex nipprepara post għalikom. Ġesu jafna bisimna. Isejjaħ in-naċ tiegħu
bisimhom. Maħnis sempliċement massa ta' nies li ħallata ballata. Jafek personalment, jafek bismek. Ismek huwa miktub fuq il-pala ta' jdejh. Għalhekk jgħid hawnhekk meta nitlu f'din l-intimità mas-Salvatur tagħna. Pawlu jgħid jiena rrid naraf il-seta tal-qawmien tiegħu u x-xirka fit-batijiet tiegħu ukoll. Iva. Għax aktar ma inti tintwera li inti tappartini għal Ġesu Kristu, aktar se tkun mibgħud u riġettat minn id-dinja. Li Ġwanni jgħid fil-bidu tal-Vanġelu tiegħu Ġesu ġie fi ħwejġu u nisu ma laqgħux. U allura il-qawmien ta' Kristu jagħtina iva il-qawwa biex aħna niddedikaw ruħna għal Alla. Mirbuħin għalih, mixtrin minnu, mixtrin biex nkunu il-poplu tiegħu. L-Apostlu Pawlu fil-Romani 6 il-pass li qrajna dal-għodu jgħid għax jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu fix-xebħ tal-mewt tiegħu u dana Alla urjulna fil-magħmudija tagħna meta ta' midna għalhekk qed jurina aħna mitna, intfinna ma' Kristu u ġejna irxu xtati għal ħajja ġdida. Jekk sirna ħaġa waħda miegħu fil-xebħ tal-mewt tiegħu, hekk ukoll inkunu fix-xebħ tal-qawmien tiegħu. Billi tafu dan, il-bniedem qadim tagħna kien mislub miegħu biex il-ġisem tad-dnub jinqered biex ma naqdux aktar lid-dnub għax min miet u meħlus mid-dnub. Se jekk aħna mejtin ma' Kristu nemmnu li għad ngħixu wkoll miegħu. Mitna miegħu se ngħixu wkoll miegħu billi nafu li Kristu wara li qam imbelli ma jmut qatt iżjed. Mhix xi offerta ripetuta, le hija offerta darba għal dejjem għax hija offerta li kisbet il-maħfra, illi rikonċiljatna malla, li tabilħaq fdietna, u allura Kristu bħalma ma jmut qatt iżjed, il-mewt ma ssaltanx aktar fuqu, hekk ukoll aħna rridu nikkonsidraw li nafusna mejtin tas-sewa dnub imma ħajjin għal Alla. Kristjan huwa kreatura ġdida fi Kristu Ġesu. Ejjew nitlu f'dan il-wirt, ejjew nitlu f'dan il-patrimonju ta' Alla, il-ju ta' lilna. Individualment u anke korporalment. Pawlu jirraġuna billi jgħid, jekk mela intom qomtu ma' Kristu fitxu l-ħwejjex ta' fuq. Jekk qomtu ma' Kristu, jekk ta' bilħaq qomtu ma' Kristu, fitxu il-ħwejjex ta' fuq fejn Kristu qiegħed fuq l-yemien tal-Alla. Aħsbu fil-ħwejjex ta' fuq. Hemm bżonn nagħmlu din ir-rivoluzzjoni mentali tagħna. Nibdlu l-ħsibijiet tagħna. Ma nibqgħux ikkakmat mal-affarijiet tad-dinja, affarijiet trivjali, affarijiet li xi tiġborhom flimkien, tonfilhom u tinduna kemm huma xejn. Fitxu law is-salta ta' smewiet u l-ġustizzja tiegħu jgħidilna. Irridu il-prioritajiet tagħna jkunu korretti. Aħsbu fil-ħwejjex ta' fuq fejn Kristu qiegħed fuq l-yemien tal-Alla. Mhux fil-ħwejjex tal-art. Għax intom mittu. U ħajjitkom hija moħbija ma' Kristu falla. Dietrich Bonhoeffer, it-teologu Ġermaniż maqtum minn Nazisti, qal meta inti tmur għand Kristu tmur biex tmut. Meta inti tmur għand Kristu tmur biex tmut. Għal ħajja tiegħek personali, għall ambizzjoni tiegħek, għall passjoni tiegħek. Tmur biex tmut sabiex Kristu jgħix fik. Kristu l-ħaj jgħix fik. Issa u għall-eternità Kristu irxuxtat jibqa' is-Sid sovran. Alla ddikjaraħ fil-beraħ. Pawlu anke lil nies filosofi illi kienu jgħoddu l-nfushom bħala l-krema tas-soċjetà ta' żmienhom. Pawlu ma staħax raqqas qatt lura billi jgħidilhom li Alla waqqat jum, Alla fissa jum li fih għandu jagħmel ġudizzju bil-bnedmin kollha. U ta' dan diġà tagħna evidenza billi qajjem lil dak li għandu jkun l-imħallef tagħna, lill-Ibnu Ġesu. Se jagħmel ħaq mid-dinja fis-sewwa b'dak il-bniedem li għażel u li bih tagħna l-evidenza billi qajmu nbelli bwiet. Allura, bażikament, lil Ġesu ta' Nażaret ma tistax tevitaħ.
ma tistax taħarbu. Ma tista' tgħid li ma kienx jeżisti, tista' tgħid li mhux verqa minn bell-imwiet. Il-fatti huma fatti. Il-fatti huma fatti. Il-fatti huma stabbiliti. Ma tistax tevitaħ għaliex il-firxa tal-ħakma ir-reali tiegħu hija universali. Ja fuq l-anġli, ja fuq il-bnedmin, ja fuq il-bnedmin ħajjin u mejtin. U mejtin. Ma taħsibx illi tmut u daqshekk. Tmut u tidher quddiem l-imħallef tiegħek. Rumani 14 Pawlu jgħidilna illi Kristu għalhekk tqajjem minn bell-imwiet biex ikun is-sit kemm tal-ħajjin kif ukoll tal-mejtin. Kif ukoll tal-mejtin. L-iskrittura tassigurana li daqskemm qegħdin ngħixu l-omor fiżiku tagħna fuq l-art hemm ħajja oħra. Wis aħjar jew wis qar minn dik issa. Skont x'tagħmel b'Ġesu Kristu. Mistoqsija li Pilatu fil-kodardja kollha tiegħu għalilhom lil-Lut, għalhom allura x'se nagħmel b'Ġesu li intom issa jħulu l-Kristu. U dik hija propjament il-mistoqsija għalina l-koll. X'se tagħmel Ġesu? Għaliex skont x'se tagħmel bih hekk ħassibu. Jekk ħatafdah bis-salvazzjoni ħassibu bħala Salvatur benin, Salvatur lejju. Però jekk tiġdu il-għadab tiegħu se jitturmentak għal dejjem ta' dejjem. Daqskemm il-Vanġelu huwa aħbar tal-għaġeb. Daqshekk ieħor wissina illi jekk tiġdu. Ġesu qal mi jiġħadni mhux jien iġġudikah. Huwa kliem li jġudikah fl-aħħar jum. Aħna l-koll imwissija. Imwissija mingħajr ebda ambivalenza, mingħajr ebda dubju. Jalla l-Ispirtu ta' Kristu jaħdem fina biex ta' bilħaq isaħħaħ il-fidi tagħna fih. U jekk forsi hemm xi ħadd minna illi għadu mhuwiex paċi malla. Jifhem illi meta Ġesu għamil bell-imwiet u l-taqma d-disċipli. L-ewwel salutazzjoni tiegħu lid-disċipli kienet il-paċi magħkom. Kristu bil-rixox tiegħu, bil-mewt u r-rixox tiegħu għalna il-paċi malla. Jalla dik il-paċi il-koll kemm għandna nesperjenzjawha. U wkoll ikollna l-kuraġġ illi ngħaddu għal-nies, noffru għal-nies ta' madwarna. Amen.